Il-Gvern waqqaf forum tekniku biex mod autonomu u speċifiku jiffoka fuq politika li żjed tnaqqis tal-faqar u inklużjoni soċjali waqt li jagħti l-pariri tiegħu f'sinjal ta' governanza responsabbli u matura. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Falzon matul l-ewwel laqgħa tal-istess forum li preżenti għaliha kien hemm rappreżentanti ta' trade unions ta' min ħaddem, akkademiċi u esperti fil-qasam is-soċjetà ċivili u diversi organizzazzjonijiet fost oħrajn. Ingħad li l-forum mhuwiex biss ħolqien ta' struttura ġdida iżda wkoll dikjarazzjoni ċara tal-impenn tal-Gvern għal politika li tkompli tissaħħaħ u tindirizza sfidi soċjali li jinbidlu kontinwament. Il-Ministru Falzon sostna li l-faqar u l-esklużjoni soċjali jibqgħu realtajiet anke jekk fl-aħħar snin ġew indirizzati b'mod qawwi u nkisbu riżultati sinifikanti. Dawn ir-realtajiet jevolvu flimkien ma' bidliet ekonomiċi, bidliet demografiċi, trasformazzjonijiet fis-suq tax-xogħol u sfidi soċjali ġodda. Huwa sinjal ċar ta' impenn ta' amministrazzjoni sieħa li naraw li ninkludu lil kulħadd. M'hawnx isbaħ milli jkollok soċjetà inklusiva u nies li jkunu iħossu u qegħdin attwalment f'dak li huwa faqar dawk huma nies li jħossuhom esklużi. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Musu qal kif dan il-forum se jkun qed jiffoka l-aktar fuq temi bħal faqar fost it-tfal, id-diżabilità, l-appoġġ għall-familja, il-kooperattivi soċjali u l-adegwatezza tal-pensjonijiet fost oħrajn.